tajjeb u importanti anzi iktar minn hekk li jkollok il-moħħ kreattiv. U żgur li Cecil bħala bniedem kien bniedem kreattiv kif juru x-xogħlijiet illi qed nurukom illum. Però fil-assenza ta' Cecil li m'għadux magħna, tkellimna ma' Eileen Satariano, il-mara tiegħu, illi għexet żgur ammont ta' snin miegħu u se tifmu ħafna aktar minn nies oħrajn fix-xogħol tiegħu u anka fil-karattru fil-personalità tiegħu. Aħna morna fir-residenza ta' Eileen ġewwa taslima u tkellimna magħha dwar Cecil il-karattru tiegħu u anka ix-xogħol illi rnexxilu jipproduċi. Ejja naraw x'kellha x'tajdilna Eileen. Ninsabu hawnhekk ġewwa taslima fil-residenza ta' Eileen Satariano illi hija mart Cecil. Fil-fatt Eileen nirringrazzjak tal-ilqajtna ġewwa r-residenza tiegħek hawnhekk. Ħan nitkellmu ftit dwar Cecil bħala persuna l-ewwel, inutli jkollok ħafna apparat tajjeb jekk m'għandekx dak il-moħħ kreattiv illi kapaċi jikkrea film tajjeb. Naħseb inti għext diversi snin miegħu żgur li l-karattru tiegħu kont tafu tajjeb ħafna. Min tajdinna li kien Cecil? Cecil kien bniedem li kellu ċertu karizma li kien jara l-affarijiet differenti totalment minn ħadd ieħor. B'liema mod taħseb Eileen? Kull ma kien jara kollox kien artistiku għalih. Kien jaħdem it-telegraf kif għatlek u jekk jara xi persuna xi ħaġa mhux għalih xi ħaġa speċjali, kien jara kif idefsu fil-film, fil-party, komedi fatti f'Katarin kien ġi wieħed arbi jagħmel telegram aw telegramma. U għal ta' tajjeb għandi bżonnu. U veru, għax li tajt li hija storja vera. Storja vera. Taħseb li l-ħajja tan-nies ta' madwaru kienet taffetwaħ f'dal-każ żgur għaliex hija storja vera, però anke f'istejjer oħrajn li jidhru fit-tizzi. Taħseb li ġili kien jieħu il-ħajja ta' nies oħrajn li jintaqa' magħhom u jissellef dawk l-esperjenzi biex użhom fil-film? Iva, kien jagħmel hekk għax anke the beach, kien jara dawk in-nies fuq il-beach għaw bil-pikniks u kollox, kien iġib il-ħajja speċi ta' Maltija jiklu l-ħobż biż-żejt ta' dam, affarijiet nazzjonali, affarijiet. Imbagħad naħseb il-festa Maltija f'Katarin, per eżempju, it-tradizzjonijiet Maltin, qatt ma prova jaħbi li l-film seta' ġara x'imkien kompletament differenti minn pajjiżna, dejjem ġara f'Malta u hija ovvja ħafna. Malta. Kif kien jintlaqa x-xogħol tiegħu meta biex ngħidu hekk kien nistgħu ngħidu l-ewwel Malti illi x-xogħol tiegħu ġie milquh barra minn Malta? Jiena kont preżenti meta rebaħ l-ewwel premju b'Giuseppi National Film Theatre Londra, kien hemm tal-Pate News ħadulu il-xajdulu wkoll u kien hemm il-komunità dik li vera oġbitu Cecil, il-komunità Maltija li tgħix Londra. Speċi ta' encouragement kbir. Ħass encouragement anke l-fatt naħseb li huma Maltin bħalu. Mhux fair. U qed ngħidlek taw standing ovation. Esperjenza sabiħa ħafna. Naw mbagħad għal min speċi ta' għalija kont il-vera ħassejtni onorata ħafna. U liħor Tokyo. Ġid first. L-ewwel għal. Bliema films. Giuseppe. Giuseppe. Iġifieri pal-letteratura kiteb ktieb kien ipinġi wkoll fil-fatt warajna hawn kwadru sabiħ immens li huwa wkoll xogħol artistiku tiegħu. X'kien jagħmel barra il-films? Għax naħseb li huwa interessanti wkoll għat-telespettaturi li jifhem li bniedem artistiku anke fil-films tiegħu jidher għaliex hija tipinġi kwadru kontinwament. X'kien jagħmel aktar bħala xogħol artistiku Cecil? Kien fotografu wkoll. U kien rebaħ u koll bil-fotografija tiegħu. Fejn beda allura? Insomma, u dejjem kellu dik il-ħajra anki meta konna għadna namrati. Kien jieħu dak iż-żmien black and white mhux bil-kulur.
U kien jieħu scenario. Għadin nitkellmu ben wieħed ieħor. 45 sena, forsi xi 50 sena ilu. Kien jieħu l-tratti ta' strada torri fuq il-front biex niftehmu xi siġra. U kien jerbaħ il-premjiet. Kien jagħmel posters tal-film stars għal-teatri ta' dak iż-żmien. Jiġifieri biex ngħidu l-interessi tiegħu kienu kemm fil-landscapes, fin-natura u kif ukoll anke uċċuħ biex ngħidu hekk portraits. Speċjalment kien jiddaħħaqna wies għax anke l-uffiċċju kien jieħu drawing pad miegħu u jekk ikun hemm xi ħadd li jolqtu taraħ. Ribna drabi, mistieden, ħafna l-għaw kolleġġi jagħmel lectures fuq daw l-affarijiet. It was il-hobby tiegħu biex ngħidlek, you know? Finalment forsi anke biex nagħlqu hawnhekk, xi esperjenza sabiħa li tibqa' tiftakar li lilek laqtitek mod speċjali meta xi ħadd jew grupp ta' nies raw jew kellhom esperjenza li jaraw xi ħaġa ta' sesit, xi ħaġa sabiħek illi tiftakar tixtieq tirrakkonta lit-telespettaturi tagħna. Jiena kif għatlek dik il-standing ovation ta' Giuseppi waħda. U ma nafx hekk rakkontajtlekx meta kellu il-poster kbira Bond Street tiegħu u ta' Giuseppi għax kien fuq magazine, fil-cover ta' magazine, u għamlu poster kbir. U tista' timmaġina u l-ewwel net. Jista' jkun. Nisoponi, jew forsi kien hemm xi ftit ejra, I don't know. Jew ma femmux. Tifhem? Hekk kont se ngħidlek jiena, jista' jkun illi l-istil tiegħu kien biex ngħidu hekk kien avangardista għal dak iż-żmien. U jista' jkun illi beżgħu minn struttura ġdida biex ngħidu hekk. U rrid ngħid hawnhekk li dawn l-affarijiet li għamel żewġi kieku ma kellux il-Rani De Majo li finanzjarlu kollox, ma kien jiġri xejn minn da kollu. I want to, we appreciate what he has done for my husband too. Importanti vera li ikun hemm min anka f'kull kamp artistiku ikun hemm dak l-sponsors, il-producers li jgħinu biex din biċċa xogħol issira biex l-arti ftit tagħmel li ħdejjem ngħidha f'kull programm, jiġifieri inutli. Huwa importanti naħseb illi anke nirringrazzjaw u nagħtu l-mertu mistħoq il dawn in-nies ukoll. Eileen, nirringrazzjak ħafna talli kont magħna u tajtna dan it-tarif. Verament interessanti. Grazzi. Well, rajna Katarin, l-ewwel film li għanna likom il-lejla ta' Cecil Satariano, sanaddu issa biex naraw film li lilu ġablu ħafna onuri barra minn xtuqtna, qed nitkellmu dwar il-film Giuseppi. Però qabel ma naraw dan il-film sa nitkellmu ma' Mario Filippa Zoppardi, direttur Malti li qed jagħmel ukoll onur barra minn Malta, beda bil-film tiegħu stess il-Gaġġa li kien xogħol li ħoloq hu meta kien l-università u llum mar anka barra minn Malta u llum qed jagħmel ukoll ħafna suċċessi. Se nitkellmu ma' Mario Filip dwar Cecil Satariano u l-film tiegħu Giuseppi. Naraw x'għandu xejdilna Mario Filip. Niftakar li waqt li Cecil kien qiegħed jagħmel Giuseppi kien konsert nafu dak iż-żmien u mill-ewwel indunajna bl-interess li kellna fiċ-ċinema u mill-ewwel ġibidni lejh mħabba l-entużjażmu kbir li kellu għaċ-ċinema u il-talent li kellu f'dak li kienet kompożizzjoni, dak li kienet ta' editing u wkoll sens ta' umanità li dejjem kien joħroġ fil-karattri li kien joħloq għal-film tiegħu. Waqt iġbit ta' Giuseppi kelli l-fortuna kbira jena li kont inkun l-assistent tiegħu f'ħafna mill-ġbit u nista' ngħid bi-pjaċir kbir li Cecil influwenzani ħafna f'dak li huwa użu ta' lentijiet differenti
U kif kien jirnexxilu jikkrea ħafna alluzzjonijiet bl-użu ta' lentijiet differenti. Bħal pereżempju niftakar dejjem kien kif kien irnexxilu darba minnhom. F'wieħed mix-shots li kien intużaw minn Giuseppi ritt xieli jkolli l-unur kbir li naħdem miegħu għeni ħafna biex insib barra minn Malta il-fortuna li sibt.
konna l-opportunità naraw issa it-tielet.